Daniel Muka u Viktor Dragomanski l-ħatja fil-ġuri dwar il-qtil doppju f'taslima 5 snin ilu se jkunu qed jingħataw is-sentenza rispettiva tagħhom il-ġimgħa d-dieħla fit-8 ta' Lulju. Din id-deċiżjoni tħabbret mill-imħallef Natasha Galja Xiberras li presidiet il-ġuri wara li tnejn filgħodu semmet is-sottomissjonijiet dwar il-pjena. Nhar is-Sibt li għadda l-Albanis Muka instab ħati b'mod unanimu li qatel it-tabib Chris Pandolfino u s-sieħeb tiegħu Ivor Maciejowski waqt li Dragomanski mill-Maċedonja ta' fuq instab ħati ta' ser aggravat bl-omiċidju. Il-vittmi kienu nstabu mejta b'tiri ta' arma ta' nar f'darhom fi triq lokker ta' Sliema. Jesper Christiansen kien diġà ammetta l-involviment tiegħu fil-qtil doppju is-sena l-oħra u beda jiskonta sentenza ta' 40 sena ħabs flokadda ġuri. Il-familja ta' Albert Brian Rosso li eb 20 sena ilu ingħatat kumpens ta' 350,000 euro mill-Qorti Kostituzzjonali li konkludiet li id-dritt tiegħu għal ħajja nkisser mill-awtoritajiet tal-pajjiż dak iż-żmien. Il-kawża nfetħet mill-familja fil-primawla tal-Qorti Ċivili s-Sede Kostituzzjonali kontra l-Avukat tal-Istat, l-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija fejn argumentaw li l-awtoritajiet ma kienu wettqu l-investigazzjonijiet neċessarji. Rosso kien ġie rrappurtat nieqes minn Martu f'Ottubru tal-2005 u l-aħħar li der kien dieħel għax-xogħol fiċ-Ċentru tal-Akwakultura San Luċjan iżda aktar tard ħareġ biex jiltaqa' mas-sieħeb tiegħu fin-negozju. 13 jum wara l-Pulizija arrestaw lis-sajjieda Anthony Buġeja u Piero Di Bartolo li kienu akkużati bl-omiċidju li ħbew il-katavru tiegħu u ma dejjem ċaħdu l-akkużi. L-irġiel kienu taw għatta stqarrijiet lill pulizija buħut mingħajr lanqas biss jiġu marfa bid-drittijiet tagħhom. Fost l-oħrajn kienu ammettew li qatlu lil Rosso fil-garaxx ta' Buġeja u li mbagħad remew il-katavru fil-baħar u ma wkoll ħbew il-van ta' Rosso viċin ir-residenza ta' Buġeja u remew iċwiefet fil-qajjenza. Minkejja dan il-katavru ta' Rosso baqa' qatt ma nstab. Buġeja u Di Bartolo kienu għaddew ġuri fl-2022 imma l-istqarrijiet tagħhom kienu meqjusa inammissibbli bħala evidenza mill-qorti u eventwalment spiċċaw inħelsu minn kull ħtija. Mart Rosso bintu osservaw kif waqt il-ġuri ntqal kif il-ġisem ta' Rosso ma kienx jinstab hekk kif kien f'żona fejn kien jintrema l-iskart b'mod illegali. Minkejja dan innotaw li l-awtoritajiet m'għamlu xejn biex jippruvaw iwaqfu dan ir-rimi dak iż-żmien. Minn barra hekk il-qraba ta' Rosso enfasizzaw fuq il-fatt li l-akkużati nħelsu minħabba dewmien u nuqqasijiet fl-investigazzjoni u bekk il-ġisem ta' Rosso qatt ma nstab.